Matul dawn il-mitjum ħedimna biex nibnu gvern alternattiv u ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. U hekk se nkomplu nagħmlu. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elect Board waqt il-programm ta' Andrew Azzopardi fuq Campus FM meta kien mistoqsi fuq l-ewwel mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Dawn il-mid-ġurnata ma kinux il-tmiem ta' xi ħaġa, imma kienu l-bidu ta' kapitlu sabiħ mhux għall-Partit Nazzjonalista imma għal Malta u għawdex kollha nazzjon illi qed nerġgħu nissetjaw gvern alternattiv illi kapaċi imexxi lil dal-pajjiż jibni fuq it-tajjeb li sar fl-aħħar mill-aħħar ma tistax tgħid li sar kollox ħażin, però nagħmlu l-qabża li jmiss fil-kwalità ta' pajjiżna biex inkomplu nsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna u nkomplu nsaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Għawġi kollu. Dan fil-waqt li sostna li dak kollu li wieħed waqt il-kampanja elettorali tiegħu huwa wettaq fosthom il-pubblikazzjoni tal-kodba finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista u dan grazzi għat-tim dedikat li għandu miegħu. Isbaħ ħaġa u l-iktar ħaġa pożittiva li ħarġet minnha din hija propju illi l-partit għandu iktar assi mill-djun, għandu madwar 16 miljun assi u madwar 11.7 djun. Jiġifieri inti dik hija l-iktar ħaġa kruċjali fil-partit bħala partit. U l-istess mod globali, ġifieri anke jekk tara bħala partit u bħala media, il-partit u l-media għandhom ammont globali ta' assi ikbar minn ammont globali ta' djun. Tenna li dawn l-assi huma kollha tal-Partit Nazzjonalista u ma nsterqu minn ħadd. Spjega kif anka fl-aħħar żewġ maratoni nġabru €1 miljun. Dan fil-waqt li saħaq li ħajkun qed jara li kull sfida tissolva. Qed naraw riżultati pożittivi ħafna, għadna ma wasalniex baqgħna ħafna x'nagħmlu, però nemmen li flimkien ma' dan it-tim, flimkien mhux mat-tim tiegħi biss jiġifieri flimkien mal-ħaddiema tal-media, mal-ħaddiema tal-partit, mat-tim finanzjarju, mal-grupp parlamentari. Nemmen li għandna fejn inġibu riżultati tajbin ħafna. Intant huwa kompla jissaq li hija kruċjali. Il-Partit Nazzjonalista jiddiskuti flimkien mal-Gvern fuq diversi issues fosthom il-kwistjoni ta' trasport tal-massa u żvela li sissa ħadd mill-Gvern Laburista għadu ma talab biex jiddiskuti miegħu dwar din it-tema. Iżda fuq kollox huwa sostna l-Partit Laburista mhux l-għadu imma sempliċiment l-avversarju. Il-Partit Laburista huwa l-avversarju imma mhuwiex l-għadu tagħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll aħwa Maltin u rridu l-koll nirrikonoxxu illi għandna żewġ viżjonijiet differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li se jkun qed jiltaqa' ma' kulħadd u għalhekk qiegħed jagħmel outreach.